Fil-Global Semiconductor Conference Malta qed jieħdu semm 200 operatur mill-qasam tas-semiconductors. Din konferenza dinija li fiha qed tiġi diskussa din l-industrija tal-produzzjoni taċ-ċipep u l-futur tagħha. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li għal Malta din l-industrija mhix biss opportunità ekonomika u semma lesti li qalba qatt tikber tant li llum l-ikbar investiment dirett barrani. Silvio Xkembri tkellem dwar l-estensjoni tal-Smart Factory tal-Esti. Through IPCI ħdimna sabiex ġibna lej pajjiżna l-ikbar investiment dirett barrani li qatt kellu fl-istorja ta' pajjiżna. L-Smart Factory tal-ST Microelectronics, investiment ta' madwar 200 miljun euro, li allura sappoġġa l-ST Microelectronics bħala l-ikbar back-end operation taċ-ċipep fl-Ewropa. U dik allura tpoġġi lil Malta bħala pajjiż ta' importanza sabiex jiġu prodotti ċipep. Il-Ministru Xkembri semma l-istħarriġ tal-IWAI li wera li matul l-aħħar sena l-pajjiż għamel titjib sinifikanti fl-investimenti li jiġbed leħ. Għalli dawn ir-riżultati juru li Malta tgawdi minn fiduċja mill-investituri internazzjonali fejn qal li din is-sena diġà kienet waħda rekord għall-investiment dirett barrani li qal ġabu xogħlijiet aħjar u biktar produttività. Il-Ministru Silvio Xkembri semma wkoll il-kumpanija 4JM Solutions li qalet turi kemm it-talent Malti fl-inġinerija qed iwassal għal iktar valur f'dan il-qasam. Silvio Xkembri qal ukoll li l-Gvern qed jinvesti 8 miljun euro f'ċentru ta' kompetenza tas semiconductors b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta u sieħba Ewropej fosthom istituzzjonijiet mill-Belġju. Il-Ministru Xkembri qal li qed isir ukoll investiment ta' 100 miljun euro fid-diġitalizzazzjoni fosthom b'inizjattivi għal D-Hub MT li jagħtu opportunità għal startups f'dan il-qasam. Silvio Xkembri semma l-introduzzjoni ta' benefiċċju ġdid fit-taxxa fejn jidħlu r-riċerka u l-innovazzjoni. Matul il-konferenza ntwera l-mod li bih l-industrija qed titrasforma ruħha f'dawk li jsejħu humanoids, jiġifieri robots li jaħdmu u jżidu l-produzzjoni.